wasalna fit-tielet programm f'dina s-sensiela fejn fiha qed niddiskutu xi skop għandu Alla jibgħat il-kastigi fuq id-dinja. U rajna fl-aħħar programm illi hemm regola partikolari fejn Alla qal isma' hija l-ewwel regola fil-fatt fl-ewwel fil-kmandamenti fejn qal jiena u Alla sidek ma jkollokx allat oħra għajri. U nafu l-istorja kull meta l-poplu ta' Iżrael, il-poplu ta' Alla dawwar wiċċu minn fuq Alla, meta beda jdura allat oħra Alla dejjem bagħtlu xi tip ta' kastig. Ġara meta beda jitħallat mal-Eġizzjani u allura waqqagħhom ġol iskjavitu, hekk ukoll ġara meta ttieħdu fil-Babilonja, meta missirijietna ġew inferxa mad-dinja kollha, dejjem għaliex il-poplu tal-Alla dawwar ħarstu minn lejn Alla u beda jdur allat oħra. U allura Alla għallhom isma' jekk intom tagħmlu hekk jiena ħanibda nibgħatilkom il-kastigi. Qed ngħidu li l-iskop li Alla qed juża anke dan għall-COVID-19 coronavirus huwa biex jiġbdilna l-attenzjoni. Biex iwissina l-isma' qed tagħmlu xi ħaġa ħażina minnhom xtoġbuni mhux qed nurpeċir bikom, ibdlu il-mod li bih tgħixu, ibdlu dak li intom temnu u bdew imxu wara dak li ngħatajtkom f'dan il-ktieb, fil-ktieb tiegħi, fil-Bibja. U allura biex naraw x'kien l-iskop tal-kastigi li jibgħat Alla, x'inhu l-iskop li Alla jibgħat il-kastigi. Irridu mmorru naraw l-istorja ta' l-Eġizzjani, ma ninsewx l-aħħar skrittura li qrajna Eżajja 55 vers 11 fejn għadna li l-kelma ta' Alla ma terġax għandu vojta. Meta Alla jibgħat kelma, din il-kelma li jkun bad is-seħħ. Meta Alla qal ħajkun hemm id-dawl kien hemm id-dawl. Meta Alla qal ħajkun hemm is-siġar bil-frott kien hemm is-siġar bil-frott. Meta Alla qal isma' ħajkun hemm il-kastigi għax il-poplu tiegħi dawar wiċċu minni ġew il-kastigi fuq il-poplu tiegħu. U l-istess ħaġa qed jiġri illum maħniex differenti minn dawk ta' qabilna, rajna wkoll anke fl-ewwel programm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx dak li ġara qed jerġa' jiġri, insejna dak li ġara. U allura qed nagħmlu l-istess żbalji u ma rridux nagħtu każ dak li Alla qed jgħid, imma rridu nimxu wara Alla tagħna. X'jiġri meta nimxu wara Alla tagħna? U Alla wedna qal nisma' jekk intom teqgħu timxu hekk se jiġu fuqkom il-kastigi. U daw il-kastigi insibuhom fl-istorja tal-Eġittu nafu li Alla bata xar kastigi fuq l-Eġizzjani jella li ma rridux iħallu l-poplu tal-Alla jmur u jqimu ġo d-deżert. U l-istess ħaġa qed jagħmel Alla llum, qed jgħid nisma' tidux tiġu tqimuni kif qed ngħidilkom jien, mela ħanibgħatilkom daw il-kastigi. Importanti li qed nuża l-frażi tqimuni kif qed ngħidilkom jien. Għax ħafna jasbu li tiqimu l-Alla meta fil-fatt qed iqimu l-Alla kif iridu huma u kif jaħsbu huma u mhux kif irid Alla. Fuq dan nagħmlulkom tagħlim, diġà għandna tagħlim fuq it-tifħir u l-qima, ma fuq dan nagħmlulkom programm ieħor inkomplu nitkellmu fuq it-tifħir u l-qima xi tfisser għal Alla illi nadorawh skont kif qed jgħidilna. Biex niġu lura għall-istorja, nafu li Alla uża 10 kastigi u kull kastig kien marbut ma' xi tip ta' Alla jew xi set ta' Allat illi l-Eġizzjani kienu jemmnu fihom. Pereżempju, nitlobkom bħal dejjem marru miegħi fil-ktieb ta' l-Esodu li jkollkom il-Bibja dejjem magħkom, speċjalment illum nisaraw dal-iskritturi li huma interessanti għal fidi tagħna. U mmorru fil-ktieb tal-Esodu kapitlu 7 u jekk intom tmorru minn versi 14 sa 15 hawnhekk naraw l-istorja ta' kif Alla bidel l-ilma tal-ixmara Nil f'dem. Il-għaliex għamel dan, il-għaliex il-poplu Eġizzjan kellu bieħu uħor xi 3 allat żgur differenti illi kienu jqimu permezz tal-ixmara Nil. Għalihom l-ixmara Nil kienet xi ħaġa kbira x'kienet tittihom il-ħajja permezz tal-ilma u kienu jqisuha bħala Alla. Pereżempju kellhom l-Alla Api, jew kellha jekk tiggoogljaħ tista' ssibu Apis, illi kellu rasu forma ta' barri, illi kien Alla tal-ixmara Nil. Kien hemm ukoll l-Alla fals mara din id-darba Isis, illi wkoll kienet Alla fals tal-ixmara Nil u kien hemm ukoll Alla Num illi għandu rasu dan forma ta' bodbod, illi wkoll kien meqjus bħala il-gard l-assis tal-ixmara Nil. U għalihom daw kienu 3 allat fost allat oħra, daw kienu 3 mill-aktar infeċċija mill-poplu Eġizzjan. Meta Alla bat il-kastik
u bidel l-ilma f'dejjem rid juri li hu l-Alla u l-Alla tagħhom ma setgħu jagħmlu xejn. Naddu wkoll għat-tieni kastik illi insibu huwa l-kastik ta' żrinċijiet. Jekk intom tinżlu f'kapitlu 8 issa, kapitlu 8 vers minn 1 sa 15, kapitlu 8 ta' Esodu minn 1 sa 15, naraw l-istorja ta' żrinċijiet. Alla bat iż-żrinċijiet biex jorjom li hu kien ħafna ikbar minn l-Alla li kienu jqumu huma bħala Alla ta' twelid. Meta l-poplu Eġizzjan ried ikollhom it-tfal kienu jitolbu lil dal-Alla biex kien itihom it-tfal. U dana kellu ras ta' żrinċ. Jekk intom tfittxuh fuq l-internet issibu li dal-Alla kellu rasu forma ta' żrinċ, tissimbolizza l-żrinċ. U meta Alla bagħat dawk il-ħafna żrinċijiet, rid jerbaħ, rid juri li huwa rebbieħ fuq l-Alla tagħhom. Issa forsi x'in taqraw tgħidhom tgħidu li imma anki is-sħaħa l-Eġizzjani wkoll ġabu ħafna żrinċijiet. Id-differenza hi li żrinċijiet ta' Alla reġgħu marru lura fi xmara minn fejn ġew, mentri żrinċijiet li ġabu sħaħar ma setgħux jibgħatuhom lura u baqgħu allura issa ikidduhom baqgħu jdejquhom. Lejl u nar jaqbżu kullimkien fuqhom, qed nitkellmu miljuni kbar ta' żrinċijiet mal-art kollha. Ngħaddu għat-tielet kastik li Alla bagħat it-tielet kastik insibuh fil-Ktieb ta' Esodu kapitlu 8 minn 16 sa 19 u hawnhekk fejn insibu l-Alla Set li kien Alla tad-deżert. Dana kien l-Alla tad-deżert post fejn insibu ħafna nemus għal minn forsi ġili jisifer f'postijiet bħal huwa deżert, għal minn forsi bħali jħobb imur l-Afrika jaf xi ġifieri. U għal dana in-nemus kellhom ukoll Alla li kien l-Alla Set. Meta Alla bagħat in-nemus fuq il-poplu Eġizzjan irrid juri l-isma' jien Alla mhux dak li jrid titolbu biex inneħħihomkom mhux il-dak m'għandux saħħa jneħħihomkom, jien irid inkun biex inneħħilkom dan in-nemus minn fuqhom. Ninżlu vers iktar taħt issa Esodu 8 versi 20 sa 32 u nsibu il-kastik tad-dubbien. Il-kastik tad-dubbien li wkoll kellu Alla u l-Alla tad-dubbien f'dan il-każ kien jirrifletti fl-Alla li kien jismu Ra, l-Alla tax-xemx. Tajjeb u kien hemm ukoll allat oħrajn u meta ġew daw id-dubbien lilhom kienu jitolbu biex jeħelsu minnhom, mentri Alla rid jagħmel il-punt tiegħu u jurihom li hu kien Alla fuq id-dinja kollha u inkluż anke id-dubbien. Ngħaddu għal ħames kastik. Il-ħames kastik fejn naraw illi Alla bagħat il-mewt fuq l-annimali li minnhom kien jiddependi l-għejxien ta' ħafna mill-ħaddiema Eġizzjani, ħafna bdiewa Eġizzjani. U hawnhekk issa ħamorru kapitlu 9 versi 1 sa 7 fejn naraw l-Alla Hathor li kienet Alla fals mara li kellha rasa f'forma ta' baqra. Kien hemm ukoll Alla Apis li wkoll kien Alla forma ta' baqra u li kien jissimbolizza wkoll il-fertilità. Dawn huma Allat li l-poplu Eġizzjan kien idur lejhom meta kien ikollu bżonn xi ħaġa u bil-mewt ta' dawn l-annimali Alla urihom li l-Allat tagħhom ma setgħu jagħmluhom xejn imma huwa l-uniku Alla lejh iridu iduru lilu iridu ifittxu. Kapitlu 9 ta' Esodu issa ninżlu versi 8 sa 12 insibu il-kastig dak li ngħidu aħna ta' l-infafet illi ġisimhom beda jintela b'ħafna infafet. U hawnhekk Alla rid juri li huwa ħafna akbar minn l-allat tagħhom kellhom prattikalment żgur żewġ allat l-Eġizzjani. Wieħed minnhom kien l-Alla Xekmet illi kienet Alla mara u li kellha il-qawwa fuq il-mart. Setet di tibgħat il-mart il-ċaħat u setet tfejja il-mart. U kien hemm ukoll l-Alla Sunu li kien Alla tal-pestilenza. Min-naħa l-oħra kien hemm ukoll l-istess Alla li diġà semmejna Isis li kienet l-Alla tal-fejqan ukoll. Allura meta kienu jkollhom bżonn il-fejqan, il-poplu Eġizzjan kien idur lejn dawn it-tliet allat partikolari. Aħna nafu li Alla tagħna, Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta'
Ġakob huwa l-Alla li fejja, infatti ismu miegħu, Jahwe Rafa, Alla li fejja. U jekk inti trid il-fejqan, inti trid tittur lejn dan Alla tal-Bibja, mhux lejn Alla tal-Eġizzjani. U dak kien l-iskop li Alla imlihom bl-infafet biex jorjom li u biss seta' jwaqqaf dik il-pandemija u biss seta' jwaqqaf dik il-marda li kienet qed taħkemhom u jintlew bl-infafet. L-ebda Alla ieħor. Naddu għas-seba' kastik, is-seba' kastik illi nafu li kien silġ kbir nieżel mis-sema, dana insibuh f'kapitlu 9 ta' Esodu minn versi 13 sa versi 35. L-Alla illi kienet mara kien jisimha Nat, kien hemm ukoll l-Alla Osiris illi kien Alla tal-ħxejjex u tal-fertilità. U kien hemm ukoll l-Alla Set, l-Alla li kien minkarigat mit-tempesti. Meta kienet tkun xi tempesta kien ikun se jħassilhom dak kollu li għandhom miżruq fid-desert, kien jitolbu lil dan l-Alla meta rridu kellhom bżonn il-fertilità kemm fl-art u forsi anke fil-familji tagħhom kien jitolbu lil Osiris u kien jitolbu anke lil dan Nat. U Alla batilhom dan jsilġ biex jorihom illi hu Alla fuq daw l-allat. L-istess meta niġu għat-tmien kastik. It-tmien kastik ninsibuh fil-tip ta' Esodu kapitlu 10. Versi 1 sa 20 fej naraw il-ġradijiet, xi ħaġa li anki tiġri llum il-ġurnata madwarna, speċjalment għal min isegwu l-aħbarijiet ta' xkun qed jiġri fl-Afrika. Tip ta' Esodu kapitlu 10 minn versi 1 sa 20 fej naraw il-kastik tal-ġradijiet, ġradijiet li ovvja kienu ġejjin bil-gżuz mis-sema u hawnhekk fej il-poplu Eġizzjan kien idur u jadura żewġ allat, waħda wieħed diġà semmejnieh l-Alla Osiris li kien l-Alla tal-ħxejjex fir-raba, allura kienu jitolbu lilu biex il-ġrada ma jiklulhomx il-prodott tagħhom. Tajjeb, u kien hemm ukoll Alla mara li kien jisimha Nat. Kien jitolbu lil daw iż-żewġ allat partikolari biex ma jiġux ġradijiet jew inkella biex il-ġradijiet ma jagħmluhomx ħsara fir-raba tagħhom. Ngħaddu għad-disa' kastik li Alla pat fuq il-poplu Eġizzjan, ktieb ta' Esodu kapitlu 10 versi 21 sa 29 fejn naraw l-Alla jibgħat issa dlam kbir fuq l-art ta' l-Eġittu. Tant kien kbir dan id-dlam li anke matul il-ġurnata bniedem ma kienx jista' jara lil ieħor. Daqshekk kien kbir dan id-dlam. Daqshekk kien qawwi. U hawnhekk allura nerġgħu nsemmu issa lir-re Ra li kien l-Alla tax-xemx min jaf kemm talbuh biex terġa' toħroġ ix-xemx għax kienu qegħdin fid-dlam ċappa. Kien hemm ukoll Alla ieħor li kien Alla Xemx illi kien ir-re Orus. U kien hemm ukoll l-Alla tas-sema li kien l-Alla Nat, daw kollha diġà semmejnihom, u kien hemm l-Alla mara Ator li semmejnija wkoll. Erba' allat li jirrappreżentaw daw ix-xemx u s-sema. U Alla li tgħidilhom illi isma' jien Alla li ħlaqt is-sema, jien Alla li ħlaqt ix-xemx, jien Alla li nagħti l-istruzzjonijiet meta titla' x-xemx u meta tinżel, meta tagħti d-dawl u meta ma tagħtix. U fl-aħħar niġu għall-aħħar kastik l-10 wieħed insibuh fil-ktieb ta' Esodu kapitlu 11 minn versi 12 sa 30 fej naraw issa il-mewt tal-ewwel wild f'kull familja Eġizzjana. U hawnhekk kienu jitolbu kellhom allat bħalma kellhom pereżempju Alla kien jismu Min illi kien Alla tal-produzzjoni li jipproduċi. Kien hemm Alla ieħor li kien jismu Waqet illi kienet Alla mara fil-fatt illi kienet tattendi għajdu ma kienu jitolbu lilha biex tkun magħhom waqt il-ħlas. Tajjeb kienu jitolbu lil din l-Alla. Kien hemm ukoll nerġgħu nsemmuha l-Alla Isis illi kienet Alla li kienet tipproteġi l-tfal. U ma ninsewx ukoll il-Faraoni illi kien meqjus bħala Alla. Tajjeb u anke ibnu l-kbir kien miet. U hawnhekk qed naraw speċjalment fl-aħħar jekk taqraw il-Bibja intom l-aħħar żewġ kastigi il-poplu tal-Alla ma tmiss minnhom dawx fil-kastigi l-oħra
jissemmew ukoll li ġie affettwat il-pajjiż kollu, biss bl-aħħar ġiex kastigi il-poplu tagħna kien protett, il-poplu tagħna jgħidilna li meta l-Eġittu kollu kien fidla Goshen, il-post fejn kien hemm il-poplu Iżraelit speċi maqtuħ għalih, hemmhekk kien hemm id-dawl. U hemmhekk biss kien hemm id-dawl minn ġo l-Eġittu kollu. Nafu wkoll x'ġara fl-aħħar kastig meta qabel l-ikla tal-Għid il-Kbir qatlu l-ħaruf ċabsu id-dem mal-bibien ta' djar tagħhom u l-anġlu tal-mewt qabbizhom u allura mietu biss l-ewwel wild, il-wild il-kbir ta' kull familja illi kienet pagana Eġizzjana. Mela x'qed naraw, Alla għandu skop sabiex juża daw il-kastigi. U qed juża daw il-kastigi biex jerġa' iġib il-poplu lura lejh, lura il-poplu jadurah. U l-istess ħaġa qed jagħmel il-lum ħbib tiegħi meta qed naraw l-Alla juża dana il-COVID-19 virus u kull tip ta' ħaġa oħra, imma dana l-COVID-19 virus huwa xi ħaġa mad-dinja kollha, literalment huwa pandemija, għajem ġems sħiħ, għajem pandemonium mad-dinja kollha. Imma użaħ Alla biex waqqaf il-popli milli jaduraw Alla tfoloz u ngħid użaħx. Ħarsu madmarkom, araw l-aħbarijiet, araw x'kollox dak kollu li ma jagħtix glorja lill-Alla bħalissa huwa wieqaf. Pereżempju nsemmu l-isports, il-futbol, it-tennis, il-Formula 1, l-Olimpjadi, tgħidli Martin, x'fihom ħażin l-isports? L-isports ma fih xejn ħażin. L-isports huwa xi ħaġa anzi li għandna nagħmlu biex nżommu lilna nfusna fit għaddejjin tajjeb. Imma ejja ma ninsewx illi dawn l-affarijiet li tiegħi mhux qed jagħtu glorja lill-Alla. Naħseb intom ġili attendejtu xi logħba futbol, naħseb ġili anke smajtu logħba futbol fuq it-television u tibda tisma' kliem ħażin is-supporters ta' tim joffendu lis-supporters ta' tim tal-naħa l-oħra, xi supporters ta' tim tismagħhom joffendu lir-referi għax ħa xi deċiżjoni żbaljata jew deċiżjoni li lilhom ma toġobhomx. Nafu wkoll pereżempju kemm ikun hemm nies fis-sakra illi jidħlu fil-ground fis-sakra qabel tibda l-logħba. Nafu wkoll kemm ikun hemm nies illi jaqilgħu ġlied kemm barra l-ground u kemm ġewwa l-ground. Imma qed naraw dawn huma affarijiet li ma jagħtux glorja lill-Alla. Walla x'xeba dejjaq jara dal-aħbarijiet. X'xeba jara dal-affarijiet jiġru. U għalilna ma tidux tifqu mela ħawaqafkom jien. Qed naraw pereżempju l-istabbilimenti ta' entertainment, kullimkien wieqaf, kullimkien magħluq. Illa li għax entertainment illa ma jagħtix glorja lill-Alla. Hawnhekk fejn arena ironija kbira fejn inti tara nies li jgħidu li huma tal-mulej illi jaħdmu f'dak it-tip ta' xogħol. Bniedem tal-mulej, bniedem maqtuħ, bniedem is-separat verament tal-Alla ma jaħdimx ġo night clubs bit-tiegħi. Illa li għax night clubs u pubs ma jagħtux glorja lill-Alla. Nafx qed ngħid. Jiena qabel tqajt mal-mulej kont wieħed minn dawk in-nies. Jiena kont wieħed li kont naħdem fin-night clubs, kont naħdem fil-pubs. Kulħadd jaf ma xi xiltaqa, kulħadd jaf x'jara, kulħadd jaf xi jsib f'dawk tip ta' postijiet, huma postijiet illi ma jagħtux glorja lill-Alla. Walla għal nisma' xebbajtuni, ma tidux tifqu ħawaqqafkom jien. L-istess pereżempju jekk naraw konċerti li jsiru mad-dinja ta' mużika tad-dinja, mużika profana, mużika li ħafna minna qasbis nafu il-kantant x'ikun qed jgħid u għadkom ma tafux kemm hemm kanzunetti li meta toqgħod tistudja l-kliem tagħhom u mhux qed nitkellem fuq idejat ta' sataniżmu bħalma ħafna jsemmu fuq ħafna kanzunetti ħanidulhom hekk ta' żmieni ta' xi darba nsemmuhom u nitkellmu fuq dawn il-kanzunetti. Ma jiena qed insemmi llum kanzunetti ta' dan iż-żmien tas-sena 2020 fejn jitkellmu fuq il-kliem tagħhom huwa sesswali. Meta tisma' l-kantanti x'qed jgħidu qed jitkellmu fuq sess. Affarijiet kanzunetti li mhux qed jagħtu glorja l-Alla ħbib tiegħi. Alla pereżempju qed naraw speċjalment dal-pajjiż f'Malta, pajjiż li huwa letteralment pagan f'dak li jemmen.
waqqaf il-festi pagani. Dawk il-festi li Alla għalinna borri meta toqgħodu toħorġu fl-bliet u l-ħula tagħkom bl-istatu fuq spallejkom. Dawk nobodu ma tidux wafqhom, mela ħawaqqafkom jien. Iva ħbib tiegħi. Irnexxielu jwaqqaf Alla l-gay parades. Iva, irnexxielu. Għada kif ħarġet l-aħbari li l-gay parade ġewwa Iżrael mhix sessin. Ħaġa tal-iskantament l-art imweda Iżrael issir l-ikbar gay parade tad-dinja. Alla xebba d-dejja għalina m'intomx ħatwafqhom intom mela ħawaqqafhom jien. B'konsegwenza ta' dak kollu li aħna għaddejjin minnu. U qed naraw li minħabba dina il-pandemija tal-COVID-19 coronavirus kollox wieqaf fid-dinja. L-attivitajiet pagani tad-dinja bħal huma l-sports, entertainment, swieq finanzjarji. Ma ninsawx li il-bidu ta' kull hija li mħabba l-flus. Swieq finanzjarji li nies jiġġieldu għal qliq finanzjarju tagħhom għakkost ta' xikun qed jiġri minn dawk ta' taħtom, affarijiet li ħanitkellmu fuqhom ukoll anke f'sensiela oħra fuq l-affarijiet li Alla jobod. Imma biex inkomplu għal programm tal-lum, qed naraw li Alla b'dan il-kastig wieħed, sempliċement virus, coronavirus, COVID-19 coronavirus, Alla irnexxielu jwaqqaf dak kollu li huwa pagan, irnexxielu kien kapaċi jwaqqaf dak kollu li ma jagħtix glorja lilu. U għal min verament irid ifaħħar il-mulej, għal min verament irid jersa qrib tal-mulej, issa Alla qed jgħidu isma' għandek iċ-ċans. Qegħdin mafqulin ġo darkom ma tistgħu tmorru imkien, għandkom il-Bibja ersqu lejja, aqrawha, fittxuha, ejjew iltaqgħu miegħi fit-talb. Umiljaw ruħkom. Dak li qed jgħid permezz ta' dak li qed jiġri madwarna bħalissa Alla l-Missier. Bħalma Alla uża l-10 kastigi biex ikkisser l-idoli l-allat folots tal-poplu Eġizzjan, hekk ukoll Alla uża dan il-COVID-19 biex ikisser l-idoli u l-allat folots ta' din id-dinja, ta' din il-ġenerazzjoni. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex inti meta għandek nies, disgrazzjatament anke Kristjani li jiffollowjaw timijiet tal-futbol, meta għandek prayers li jitħallsu f'sena, jitħallsu miljuni kbar ta' flus, meta min-naħa l-oħra għandek nies li qed imutu bil-ġuħ. Tgħidlix fiha ħażin. Iva fiha ħażin ħbib tiegħi. Huma idoli li aħna qed inħarsu lejhom. Qed inħarsu lejn dak it-tim bħala idolu. Qed inħarsu lejn dak il-plejer bħala idolu. Ara ma tarġiwx nitkellmu għall-Knisja ta' Ruma, hemmhekk ngħidu għandha daqsdak flus dik, għax ma tgħinx il-fqar tal-Afrika. U naqbel magħkom ta' mhux qed ngħid li m'għandkomx raġun, bħalkom nirraġuna jien. Imma jiena ma naqafx hemm fl-argument tiegħi. Jaqgħu daqsdak flus it-timijiet tal-futbol, għaliex flok joqogħdu jħallsu l-plejers miljuni kbar ma jitemgħux il-menu bil-ġuħ. L-istess argument. Huma idoli Iva, ħbibti, huma idoli u Alla tfolots. Għax meta inti qed issegwi daw l-affarijiet huma Alla tfolots. Huma xi ħaġa li qed joħdulek il-ħin tiegħek meta suppost inti qed tqatta il-ħin mal-mulej. Qed iġġibhom qabel il-mulej. Illa għaliex qed ngħid hekk, illa għaliex bħalma qed ngħidilkom x'nemmen jiena nemmen li daw huma Alla tfolots tinsewx aħna mhux qed nitkellmu biss fuq footballers ta' nitkellmu fuq pereżempju nies li jaħdmu fl-entertainment, kantanti kbar li jsiru miljonari, jsiru sinjuri kbar minn fuq kanzunetti li ma jagħtux glorja lill-Missier. U forsi inti għadek illum tiġri warahom, għadek tkanta dak il-kanzunetti. Għandek il-lulidek illi qed jisimgħu dak il-kanzunetti u inti jaqqas biss qed tindjenja ruħek tara l-kliem ta' dik il-kanzunetta x'qed jgħidu. Bħalma qedtilkom ħbib tiegħi Alla uża il-COVID-19 coronavirus biex ikisser dak kollu li mhux qed jagħti glorja lilu. Irnexxielu jwaqqaf il-qtil tal-barrin bħala entertainment ġewwa Spanja u żgur. Dak entertainment, dak sports. Taħseb li Alla jieħu pjaċir joqgħod jara bniedem jittortura annimal sakemm joqtlu.
Taħseb li Alla jieħu pjaċir b'dawn l-affarijiet? U żgur li le, u qed nisma' issa daqshekk dejjaqtuni. Mhux qed nitkellem fuq dak l-affarijiet biss bħal mettilkom sports u mhux futbol biss, boxing. Boxing huwa sports li bniedem jagħti daqqa ta' pon il-ieħor ġo moħħu jqabdu concussion li taf toqtlu, dak sports. U n-nies ħarsu il-flus biex jixtru l-biljetti ħajmorru jarawhom mijiet ta' dollari li jsarfu f'miljuni ta' qlieħ għal daw in-nies. Dawn huma affarijiet li ma jagħtux glorja lil Alla ħbib tiegħi. U għalhekk Alla qal isma' dejjaqtuni. U x'qed jagħmel Alla issa? Alla qed jibgħat il-kastigi fuq din id-dinja xi ħaġa li qalilna fil-ktieb tat-tieni Kronaki, kapitlu 7 versi 13 u 14 fejn Alla qal jekk jien nara s-sema u ma jkunx hemm xita, jekk nordna lill-ġradi li jiklu l-art, jekk il-poplu tiegħi nibatlu l-pesta u l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġa' lura mit-triq il-ħażina, jien nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubithom u nfejqilhom għalhom. Mela x'qed jgħid Alla? F'kelma waħda qed jgħid isma' jien ħarbat il-kastigi. Jekk il-poplu tiegħi idur lura għandi, mela diġà qed jgħidilna l-kastigi għal fejn qed jibgħathom għax il-poplu tiegħu mhux qed jersaq lejh. Jekk il-poplu tiegħi jersaq lura għandi, jerġa' jiġi adurani, jerġa' jiġi ibni skont kif qed ngħidli f'din il-Bibja li jżomm is-sibt qaddis li ma jikolx kull tip ta' laħam, dak il-laħam li Alla qal huwa maħmud u mhux suppost nikluh, illi jiċċelebra l-festi tal-mulej. Meta aħna il-poplu t'Alla nibdew nagħmlu dak kollu, Alla qed jgħidilna jien nfejqilkom artkom, jien inwaqqaf l-imxija tal-COVID-19 coronavirus, ara ma taħsbux li hemm xi bniedem li se jkun kapaċi jwaqqaf xi ħaġa li Alla jibgħat biex jikkastiga l-bniedem biha. Bħalma bdejna aħna spiċċaw. Il-kelma t'Alla ma tmurx lura vojt għandu. Jekk Alla bad virus biex jikkastiga d-dinja, l-ebda bniedem mhux se jkun kapaċi iwaqqaf din l-imxija. Ejja ma nkunux Alla tabib tiegħi. Qed naraw kif Alla pandemija waħda, virus wieħed, irnexxielu jwaqqaf dak kollu li ma jagħtihx glorja. Ejja niftħu għajnejna, ejja naraw x'inhu l-messaġġ li Alla qed jgħidilna, ejja ħalli verament nifhmu x'inhuma daw l-affarijiet illi qed jiġru madwarna. Mhux qed jiġru għal xejn. Hemm raġuni għal fejn qed jiġru. Ejja naraw x'inhi dik ir-raġuni. Verament Alla permezz ta' dak li qed jiġri madwarna bħalissa qed jiġbdilna l-attenzjoni. Verament Alla iridna nersqu lejh. Bħalma għattilkom se nerġa' mibtiegħi, din il-Bibja, dan il-ktieb huwa miktub għal poplu t'Alla. Il-poplu t'Alla jrid jerġa' jdur lejh. Min hu l-poplu t'Alla? Poplu t'Alla huwa jiena u inti. Morru simgħu t-tagħlim li għandna fuq l-2730 sena ta' skjavitu, ħatkunu tafu min hu l-poplu t'Alla. Il-poplu Ingliż, Amerikan, Kanadiż, Awstraljan u ħafna popli oħra. Popli illi missirijiethom kienu jgħixu ġewwa Iżrael u ġew inferxa mad-dinja kollha illa li għax kienu qed jaduraw Alla tfoloz, ma kinux qed jimxu ma' Alla ta' din il-Bibja. U għax ma kinux qed jimxu ma' Alla ta' din il-Bibja, Alla ferrixhom mad-dinja kollha. Dawk li aħna sejħulhom missirijietna. Illum Alla qed jgħidilna lura, għalhekk qed jgħidilna jekk il-poplu tiegħi. Għalija u għalik, fuqi u fuqek qed jitkellem Alla l-Missier. Ejja ħan nisimgħu xi jrid, ejja ħan naraw x'qed jgħidilna u x'qed jgħidilna. Jekk aħna nduru lejh, jekk aħna nfittxu jekk aħna nitolbuh, u lest li jismana. Imma rridu nimxu fi triqatu. Inti ma tistax tgħid jiena nemmen fallejna Kristjan u ma timxix ma dak li hawn miktub hawnhekk. 10 mandamenti. Possibbli m'aħniex kapaċi nżommu 10 mandamenti. Possibbli m'aħniex kapaċi nżommu s-sibt qaddis. Għaliex qed insibuha problema? Għaliex inżommu 9 u mhux 10? Ejja ħanifhmu Alla x'qed jgħidilna ħbib tiegħi. Alla mdejja
bil-mod kif qed naġixxu aħna imdejjaq il-mod kif nitkellmu, il-mod kif naħsbu b'dak li nagħmlu, il-mod kif qed ngħixu. Il-mod kif ninterpretaw il-kelma tiegħu għal-ġid tagħna għax ma tistax ma tgħidix imma dawk l-istess nies li jipprattikaw u jippritkaw li llum għadniex taħt il-liġi huma l-istess nies illi jikwotaw il-liġi biex jiġbru l-għexur mingħand il-popli tagħhom. L-għexur huwa parti mill-liġi, jekk il-liġi ma tixtot m'għadhomx joddu l-għexur. Imma jiena konsistenti f'dak li dejjem għallimt u dejjem ngħid il-nisma' il-liġi għadha hemm kollha, mhux il-parti tal-għexur biss, il-liġi kollha għadha hemm. Kollha rridu nobduha. Mhux dak li joġob lilna biss, mhux dak li jaqbel lilna biss, mhux dak li ħajħax lilna butna biss. Irridu naraw x'in il-kelma tal-Alla x'qed jgħidilna rridu nagħmlu u ma dawk irridu nimxu. Jekk verament irridu li Alla ifejqilna din l-art. X'rajna f'dal-programm? Rajna illi Alla dejjem uża il-kastigi biex ikkisser l-idea ta' Allat foloz illi l-popli dejjem kellhom u l-istess ħaġa qed jagħmel illum. Alla qed juża il-kastig tal-COVID-19 coronavirus biex ikisser Allat foloz lill-poplu dinji inkluż Malta nemmnu fihom. Anke jekk ma nemmettuhomx, anke jekk ma nafux, imma qed immorru warahom mingħajr ma nafu. Alla qed jgħidilna daqshekk, ifqu. U erġgħu duru u imxu miegħi skont il-kelma tiegħi. Ħbib tiegħi għallum ser nifqu hawnhekk bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika sakemm narakom fi programm ieħor insellmilkom.